Ir-residenti li jgħixu fi triq il-Gandofli f'Witline spiċċaw priġunieri f'darhom wara li l-kuntrattur imqabbad minn Transport Malta abbanduna x-xogħol ta' kostruzzjoni ta' din it-triq. Suppost ix-xogħol kellu jsir fl-2011. Dan kien ikkonfermat miċ-Chairman ta' Transport Malta, Mark Portelli, fitra illi fl-2010 kien bagħat lis-Segretarju tal-Assoċjazzjoni tas-Sidien tal-Blokka ta' Appartamenti ta' triq il-Gandofli, Tony Kallus. Iżda x-xogħol beda madwar 7 ġimgħat ilu. 3 ġimgħat wara il-kuntrattur abbanduna kollox. Aħna qegħdin nitolbu li minnu fih għax kull ma ġurnata di maximum 2 days work biex tkun lesta li imbirka triq. Għax issa ħadna paċenzja biżżejjed. Tony Kallus jgħid lil One News li minħabba dan kollu ir-residenti ma jistgħux jużaw il-garaxxijiet, tant li hemm residenti li ma jistgħux joħorġu u jużaw il-karozzi tagħhom u oħrajn qed ikollhom iħalluhom lil barra. Jisħaq li huma ma jafux meta se jitkompla x-xogħol, b'Transport Malta qatt ma tagħthom sodisfazzjon għala l-kuntrattur waqaf mix-xogħol. Inna nistennew da żmien kollu għedna fl-aħħar ħassir it-triq u reġgħu telquna. Tawkom raġuni għaliex il-Transport Malta tawkom raġuni għaliex il-kuntrattur qabad u waqaf bix-xogħol? Meta kellimt il-Daniela Borġ qalet li hija dejjem tiċċejsja l-kuntrattur. Imma ma tatniex raġuni għaliex il-kuntrattur waqaf. Intant fi stqarrija Transport Malta qalet li ħadet azzjonijiet kontra l-kuntrattur illi naqas milli lesti x-xogħol fi żmien 4 ġimgħat.